Xi qabelkom ħalli Dan huwa x-shooter. Oh, jiena Daniel u da Sander li għad dejja u jekk għandkom xi ħaġa batu innam xi ħata ħara, ħata ħara. Stajt ma tajdix, għaxed fil-souvenir ta' kell. Oh, xiddu. U kemm idejquni dawk illi ma jiġbrux il-koko wara li aħralhom il-kelb. Kemm idejquni dawk illi jismaw il-waiter zibel, tajjeb, jew jitnejku bih għax ikunu xi mejda rġiel jew hekk, jew kellha meta jiġi biex ħolja ma jagħtux kasu. Jekk jqogħdu jiddisprezzawh, taċċajt, dak għandu familja u għandu xogħol. U din hija edukazzjoni, illa ma titgħallimx l-università, għax anke min imur l-università jaf jagħmilha, titiżomma. Kemm idejquni dawk li kull ħaġa li tiġrilhom f'ħajjithom irridu jitellaw bil-fors fuq il-social media, ma minn kollox jitellaw il-face mask, jekk qalalhom it-tifel li jgħidulna, jekk għamlu deodorant xi tridu. Idejquni. Kemm idejquni dawk li jarmu mit-taqqa tal-karozza qegħdin fit-2024 kampanji ġejnu sejrin, jew kellha jarmu fejn iż-żibel. Ejwejja, nibsaħu għall-ambjent ħbieb. Issa qed nagħmlu litanija ta' xi dejquni. Kemm idejquni. Jiena jdejquni dawk li jpixxu ma jaħslux idejhom. Dawk li jaqelbu l-lanes mingħajr ma jaxxu l-indicator. Ġiet insertajtek. Mhux vera, xi karozza laqas tħalli għax bidli l-steering. Ejwa. Insomma, idejquna skoss affarijiet differenti. Imma mhux ħanibqgħu ngħidu xi dejja għalax ma nefqgħux, ħammur naraw l-opra tal-ġimgħa. Hello, jina Maria Hallas, I'm back! U l-lum miegħi għandi lil-Mr. Cool! Mela Mr. Cool forsi tafuh, da jiġbed ħafna, mhux jitkellem ħażin ta' jiġbed b'affarijiet bajnejh, jimbotta bajnejh insomma, jiġbed b'xaru, b'widnejh, kollox biex iktar. Bisnieni, b'dari, inkisser kantuni fuq l-istonku tiegħi fuq rasi, tladdaq it-tamazza, narfa washing machine, travu tal-konkos, niġbed trakk u affarijiet hekk. Tinkantaw fl-imkien ejja ħan nippruvaw, ta' fuq la donna mobile, ok? Senza. Jint b'saħħa kbira, ħabel jistira, trak tiġbiduli, timbuttajuli. Jint Mr. Cool, tarak iż-żul, kemm inti b'saħħtek, et malli l-maħtek. Issaħħu żajta, għal-puzzin u rajta, minn qudiem ħadida. Ups, ħarġet murlita. Ġila ħarġet lek? Le, issa. Thank you, Mr. Cool, dan għalik. U l-lum għandi miegħi il-Mr. Cool. Tafu l-karat? Le. Mela raġel. U jekk għandkom lil xi ħadd li tiduna nagħtu l-opra tal-ġimgħa ebatunna hawnhekk. U kemm idejquni dawk illi meta jitkellmu ma' tfal jitkellmu b'ċertu arroganza. Mok li niġijin, ġijin ismajda. Ommi, ma ħallija, ma nifqu bidlu s-suġġett. Mela, ħafna nies. Fi żmien il-miljet u dejjem, ma ħejdu issa, fi żmien il-miljet ukoll. Mort tistaqsihom kif inti u flok jgħidulek tajjeb, jgħidak u hekk. Insomma. Mhux ħażin. Mhux ħażin, u fim nistajna konna ħjar. X'għamilna aħna morna fit-triq u meta nsaqsu lil xi ħadd jgħidilna tajjeb tajnih rigal biljett għal Santa's Little Astronaut. Hawn nies li meta tistaqsihom kif inti jgħidulek u hekk hija. Insomma, mhux ħażin. Ja ħasra di tagħmel dwejja akbar lil dak li jsaqsik, għax meta jistaqsik kif inti għax veru jkun jinteressaħ kif int. Issa kulħadd ikun għaddej minn xi ħaġa, ma importanti li nkunu pożittivi. Issa jien li ħanagħmel ħandur dawraw, nistaqsi l-mistoqsija u kull min jgħid li hu tajjeb se ntih voucher. Kif inti? All right, tajjeb, proset ta' fejn. Ħadida, hekk noħu gost. Tajjeb. Tara, bravo, tal-li għatli tajjeb, għandek voucher, U tal-li ġej, tal-li tinkelmek, qed nieħu pjaċir għax nara
ħafna affarijiet tiegħek Sewa. fuq it-television u nieħu Sewa. pjaċir ħafna. Mhux ħażin. Le, għat risponditni ħażin, jasra, mhux ħażin. Hello, kif inti? Tajjeb, mela tal-li għatli tajjeb għantik voucher. Tajjeb, biex kun tista' tieħu tfal jilabu għal Santa's Little Astronaut. Safal fej? Thank you, Għax hey. ħafna nies meta tistaqsjom kif inhuma. Importanti, dak kulħadd ikollu xi ħaġa, mhux hekk? mux hekk għalla ħaresli. Imma importanti li nkunu pożittivi. Daqsekku. Veru? Daqsek. Il-militu s-sena tajba. Lilkom ukoll. U dak kien shooter tal-lum u taf xi dejjaqni jien? Xiex. Meta programm jaqta f'daqqa.